Inselmilkom, jien Ingrek, flimkien mal-mistednin tagħna, Pastor Paul Mizzi u Jonathan Bellizzi. Nilqakom għal dan il-podcast ieħor imbierek min jisma' u jalla tkunu mberki minn is-semmija tagħna. Illum se niddiskutu suġġett verament sabiħ, min hu Alla. Pastor Paul naħseb entużjasta lih kif ukoll Jonathan u nitkellmu fuq suġġett verament taħsib tagħna. U morru mal-ewwel domanda? Ejja. Fejn inġabar kull erf? Kif kollok staqsi mistoqsija lill-Griegi antiki. Jien jafu l-oraklu ta' Delfi x'kien jgħid, gnothi si auton. Kun naf lek innifsek. U għalihom filosofi antiki kienu li tkun taf lek innifsek, il-bniedem x'inhu. Però hija tweġiba inadekwata. Issa, skont wieħed mill-aqwa teologi tal-Knisja Giovanni Calvino jibda l-istitut tiegħu billi jgħid kważi kull erf jinġabar f'dawn iż-żewġ ħwejjeġ li tkun taf lek innifsek u tkun taf il-Alla. Illa għaliex aħna ma m'għamilniex li nfusna huwa Alla li għamilna u aħna n-nax tal-mera tiegħu. Ġifieri biex verament inkun nafu s-sapjenza vera rridu nirrikorru li Alla ħalli nkun nafuh fil-milja kollha tiegħu. Kif naqraw fl-iskrittura stess, il-bidu ta' kull erf huwa fil-biża' tal-Alla. Ekku. Mela allura forsi ħadd ixxokkja daqsxejn din id-domanda. Alla jeżistita bil-ħaqq. Llum ħafna nies isaqsuha din mistoqsija u dejjem kien hemm dawn aħna nsejħulhom ateisti. Però huwa fatt li l-Bibja tgħid l-iblaħ jgħid f'qalbu m'hemmx Alla. Salmi 14 vers 1. Il-Bibja tittimbraħ bħala iblaħ. Għaliex ix-xhieda u l-evidenza favur l-eżistenza tal-Alla hija inkonfutabbli. Ma tistax taħrabha. Għam jekk jiena nurik dar, tajjeb, li għandha il-kultur, għandha diversi kmamar li servu skop differenti, għandek il-ċina, għandek il-kamra tas-sodda, għandek il-kamra tal-banju. Li attrezzata propjament biex tilqa familja biex tgħix fiha. Tajjeb? U ngħidlek minejn ġiet din id-dar? Qed tifhem? Mhijiex borġ ġebel, qed tifhem? Xi ħadd tagħmilha, xi arkitett fassala u l-bennejja bnewa. U l-Bibja tirraġuna illi kull dar hija mibnija minn xi ħadd u dak li jagħmel kollox huwa Alla. Eżatt. Ġifieri hija xi ħaġa illi ma tistax taħrabha illi l-univers u d-dinja tajjeb li nsabu fija u madwara tajjeb qiegħda il-ħin kollu b'mod persistenti turi illi xi ħadd għamel il-kosmos. Il-kosmos ma ix-xejn ma jiġix mix-xejn. Hija xi ħaġa li loġikament ir-raġuni tgħidilna hekk ġifieri. Jekk għandek laptop, xi ħadd tagħmlu dal-laptop. Jekk għandek dar xi ħadd tagħmilha. Ġifieri dik il-mistoqsija hija irrelevanti fis-sens illi fil-qiegħ ta' qalbu kulħadd jaf. Hemm nies li jiġġiduh u jilagħbuha ta' parsi jemnu illi m'hemmx Alla. Però Alla poġġa il-ħsieb tal-eternità fil-qalb ta' kull bniedem. Ġifieri n-nies jafu. Taf għalfejn jiġġiduh il-Alla u jgħidu ma jeżistix? Għax huma midinbin u ma dewa tiegħu u ma jridux ikun jafu burija. Konvenjenza tagħhom. Fil-fatt ix-xjenza stess tal-limna anke min jistudja anke tara l-inġinerija bioloġika li hemm warha. Ix-xjenza stess tal-limna illi xi ħaġa eterna titkun. Xi ħaġa jew xi ħadd eterna jrid ikun. Anke massa ta' enerġija ma tiġix qiegħda tmut ma xi ħaġa eterna minn dejjem. Għandek l-aspett morali wkoll kif tispjega l-moralità minsuġ f'kull bniedem. Tul hija universali tul iż-żminijiet. Jekk ġejna b'kombinazzjoni minn fejn ġiet il-moralità. Li nafu tajjeb bija Alla u x'vera. Ma kif kienu jgħidu anke fl-antik ex nihil fit. Mix ma jiġi xejn. U dik hija xi ħaġa li kull min għandu daqsxejn melħ f'rasu kapaċi jasal dik il-konklużjoni. Anke ma nistax ngħid dar loġġi waħdu xi ħadd iffabbrikahu. Jiġifieri hija xi ħaġa kważi sens komun tal-bniedem ukoll. Mela allura għax di domanda forsi staqsu ħafna hekk Alla ħalaq l-univers.
min ħalaq l-Alla? Domanda vera. Però trid tiftakar id-definizzjoni li qegħdin nagħtu dwar Alla hi waħda mill-karatteristiċi ta' Alla kif rivelat fil-Bibbja mqazza hija li Alla huwa etern. Li m'għandux bidu. Ġifieri dik il-mistoqsija ma treġix. Ma treġix. Alla etern huwa l-kawża, huwa s-sors ta' kull ma jeżisti. Huwa l-ħalliq ta' kollox. Huwa l-oriġinatur. Min oriġinaħ l-Alla hija mistoqsija illi inti m'intix qed tisma' x'qed ngħidlek dwar dan l-uniku Alla ħaj u veru. Illi huwa mingħajr bidu. Fil-fatt sintonija ma li għadt inti stess illi allura tkun midneb biex inti tajt min qed jaħloq l-Alla fl-istess ħin. Din hija mistoqsija li jiena kont nagħmilha kont iżgħar, ġifieri Alla minn fejn ġie. Però iktar ma bdejt insir naf il-dan Alla mill-iskrittura, bdejt ninduna kemm hi mistoqsija bla sens. Hija bla sens. Għaliex ħaġa maħluqa vera għandha bżonn xi ħaġa preċedenti tagħha li ħalqitha. Però Alla hu minnu nnifsu, jeżisti minnu nnifsu, għandu bżonn l-ebda ħalli. Kreatura ma tistax tistejjaħ lilha nfisha Alla. Ġifieri Alla kieku huwa kreat mhux Alla. L-isem sagru ta' Alla, Jahwe, ma niċċerti kif għana nipronunzjawh, pero probabbilment Jahwe, l-isem rivelat lil-Mosè u l-profet u l-bqija, li fisser huwa il-jinu, mux kont jew għat nkun il-jinu, huwa eżistenti minnu nnifsu, ħadd ma kkawżaha l-Alla. Mosè stess għala minn Psalm 9 mill-Etern għall-Etern. Eżattament. Ġifieri dan huwa. Alla fejn nistgħu nsibu tarif dwar Alla illi nistgħu niddependu fuqu? Ċertament il-kreazzjoni l-ħolqien jgħallimna ħafna dwar Alla. Tħares lejn il-muntanji, il-baħar, il-kwiekeb. Huma kollha dak huma l-emejjel ta' Alla. Però bħala medinbin li għandna bżonn fehma tajba u gwida affidabbli, il-Bibbja li Alla tajilna biex jiggwidana, hemmhekk għandna is-sors ta' kull tarif biex aħna nsiru nafu li l-Alla ħajju veru. Il-Bibbja. Mhux il-fehma tiegħi, mhux l-opinjoni ta' teologi tal-antik, il-Bibbja. Eżatt, kważi problema ta' aċċettazzjoni wkoll għax hekk inti isek ma taċċettaħiex awtomatikament, allura ma tagħmilix il-linja gwida tiegħek. Ekku. Fil-fatti. Diki. Però dana anke jekk jiena pereżempju rrid li inti tkun tafni lili. Nippreferi ngħidlek jien dwari milli tisma' ma' ħadd ieħor u forsi penġilek xi karikatura tiegħi. U wella tagħna l-Bibbja appuntu biex insiru nafuh. Ġifieri il-Bibbja hija r-rivelazzjoni ta' Alla li tagħna dwaru nnifsu. Sowwes biex nkunu nafuh. Tajjeb, issa minn hawn nirridu nibdew naħseb illi kif nistgħu niddiskrivuh jew kif inhu. Fis-seklu 17 fil-Ingilterra fil-Westminster iltaqgħu għad ġmielu ta' teologi. Kien żmien imqalleb ħafna, però ħallew warahom diversi dokumenti. U għet minnu kien il-katekizmu qasir ta' Westminster baqa' magħruf. Li għadu użat sal-lum mistoqsijiet u mwieġba fil-qosor u waħda bil-mistoqsijiet hija minnu Alla. U t-tweġiba li għatu hija Alla huwa spiritu infinit, etern u ma jinbidilx fl-enti tiegħu ġi fil-being tiegħu ma jinbidilx. Fil-erf, fil-qawwa, dusija, ġustizzja, tjieba u verità. Issa, dik it-tweġiba tista' tkun ħafna itwal. Infatti ħallew ukoll il-katekizmu twil fejn it-tweġiba hija ħafna itwal. Però naħseb jiena hawnhekk għandna biex naħdmu. Tajjeb, all right. Allora, Alla u spiritu. Sewwa se jkun nistaqsik xi ġifieri. Allora spiritu Alla mhux kompost minn ħwejjeġ materjali li tista' tmisshom jew tarhom. Alla huwa spiritu u allura huwa invisibbli.
Ġifieri ma nistgħux impoġġu lil Alla, nitkellem mod referenti hawnhekk, fil-laboratorju biex nagħtu prova xjentifika Jew xi ħaġa tangibbli pereżempju minn dak. Mhuwiex tangibbli, mhux tangibbli. Meta Ġesu der lil-disċipli wara l-qam minn bell-imwiet u ħasbuh fantasma, għalilhom missuni wara, għas-spirtu m'għandux laħam u għadam bħalma taraw li għandi jiena. U Alla huwa spirtu. Alla huwa spirtu. Ġili, fl-iskrittura naraw li ġiri der forma ta' xi ħaġa, daqqa ta' nar, daqqa ta' ħamiema. Però hija biss ġbija, ma jistax ovvjament Alla infinit. Biex jarrafna li hu nifsu. Eżatt, ġifieri allura mela d-domanda l-oħra toħroġ weda, allura x'jiġifieri meta ngħidu Alla hu infinit? Alla huwa infinit, Alla huwa infinit, ġifieri ma jitkejjilx. Ma nistgħux nieħdu l-miżura tiegħu. Jinsab fl-univers li huwa ħalaq, allura nitkellmu dwar l-immanenza ta' Alla. Fih ngħixu u nitħarku u għandna l-eżistenza tiegħu, jgħid l-Apostlu Pawlu. Biex aħna wkoll nislu. Ġifieri Alla huwa fil-ħolqien, però mhux limitat għall-ħolqien. Allura nitkellmu dwar it-trascendenza ta' Alla. Li Alla huwa lil mill-ħolqien għax huwa infinit. Huwa infinit. Huwa spiritu infinit. Hija oltre l-kreazzjoni tiegħu, il-fuq iktar. Għal moħħna huwa impossibbli li nifhmu, però il-xhieda l-iskrittura hekk. Jekk inti tħares lejn l-univers bla limitu laqas xjenzati ma skoprew kollox, lanqas nżilna fil-fond tal-baħar kollhom kien jew d-dinja biss. Sew waħseb wara ara Alla il-kobor tiegħu. Infinit. L-univers atomiku fejn inti għandek dak l-affarijiet inviżibbli hemm univers waħdu li meta tara l-meravilja kbira tal-leġi ġifieri xi ħaġa tajjeb. X'inhi l-eternità tal-Alla? L-eternità tal-Alla, Alla m'għandux bidu. Kważi kollu tmiem. Huwa l-alfa u l-omega, il-bidu tmiem ta' kollox. Eżatt. Mosef l-uniku salm li ħallilna salm 90 jgħidu mulej inti kont għalina kien minn nisel għal nisel qabel ma twildu l-muntanji u qabel ma inti għamilt l-art u d-dinja minn dejjem għal dejjem minn Alla. U dak huwa ta' komfort kbir għalina li aħna bnedmin tal-bieraħ bo mortanċ kejken nistgħu nsibu refuġju f'dan Alla. Kif infatti Mosef fil-Salm 90 jurina li il-ken u l-sigurtà tagħna tinsab fil-insiju nafu lil dan Alla etern li kapaċi joħodna taħt il-ġwenħajn eternità. Ma sekwet mill-iktar versi li għandu dikjarazzjoni diretta dwar din, għax verament fid-daqra ħallilek kważi sens ta' reverenza. Ma ke Pawlu pereżempju fil-ewwel tal Timotju kapitlu 1 vers 17 jgħid issa lil Alla inviżibbli, etern, li l-utinata glorja u ġiħal dejjem ta' dejjem. Ġifieri qed jiddeskrivih bħala Alla etern. Eżatt. Ġifieri għal meta ngħidu Alla ma jinbidilx. X'inkunu rridu ngħidu biha? Aħna nbidlu. Għaliex aħna part mill-kreazzjoni tiegħu u kollox jinbidel. Heraklitu pereżempju l-filosofu tal-Greċja Antika qal forsi b'mod umoristiku ma tistax taqbes fl-istess xmara darbtejn. Sakemm tix biex taqbes għal darba, ix-xmara tkun inbidlet u inti tkun inbidelt ukoll. Ġifieri ma kull sekonda aħna qegħdin nixjieħu. Ġifieri il-kreazzjoni tinbidel. U nafu mix-xjenza pereżempju l-kreazzjoni il-ħolqien qed jeqdiem qed jiddiżintegra bil-mod eżatt. Li qed jespandi l-univers. It-tieni teorija ta' termodinamika. Inti tafha. Tgħallem dal-affarijiet. Però Alla ma jinbidilx. Għaliex? Għax jekk jinbidel Alla, ħajinbidel Allar, jekk Alla mhux ħajibqa' Alla. Żgur. Tifhem? Perfett. U jekk jinbidel Alla aħjar, jiġifier mhux perfett. Allura Alla huwa immutabbli dik il-kelma teknika nħobbu nużaw. Perfezzjoni totali. Ma jinbidilx il għaliex huwa perfett. Allura ma jinbidilx fil-enti tiegħu, fil-eżistenza tiegħu, fl-għanijiet tiegħu, fil-wedi tiegħu Alla ta' min jafdaħ. F'Malakija infatti naqraw jien ma ninbidilx u għalhekk intom owlied Ġakob ma ntemmejtux. Il-fatt li Alla ma jinbidilx nistgħu nserħu rasna u qalbna fih illi il-wedi li tagħna mhux se jiksirhom. Jibqgħu hekk. Alla infinit. Alla ħanajdu hekk u bla limitu fil-qawwa.
Tista' tespandi fuq din? L-omnipotenza tal-Alla. Speċjal idea tas-seta ħanajdu hekk. Yes, l-omnipotenza tal-Alla li jamurija b'mod manifest fl-univers li għada sallum il-ġurnata aqqas biss għandna ħjiel fejn jispiċċa l-univers. Tifhem? Ħanidu kważi, mhux ħanidu nuża l-kelma infinit, tifhem? Imma bil-kosmos illi Alla ħala, illi ġebbet ismewit bħal portiera, tgħidna l-iskrittura, illi firex dawn il-biljuni ta' kwiekeb. Tifhem? Illi qed jurina l-qawwa is-seta divina tiegħu. U l-kopor tiegħu ġab iż-żejjed anke ma tikkalkulaw jużawlek light years għarax distanzi ġetturi kobor li kbir. Issa ovvjament rridu nifhmu illi meta ngħidu Alla jista' kollox ma jfissirx li Alla jagħmel kollox li hu possibbli. Le, seta' ħalaq univers differenti minn dan ħalaq, jew univers ikbar, jew iċken. Tifhem? Alla ma jistax jagħmel pereżempju ħwejjeġ assurdi. Ma jistax il-ċirku jagħmlu kwadru u jibqa' ċirku fl-istess ħin. Dik hija xi ħaġa assurda, ma tagħmel sens. Qed tifhem? Laqas jista' jagħmel affarijiet li jmorru kontra l-karattru tiegħu, Alla ma jistax jikdeb. Alla ma jistax jiċċat lil nnifsu, Alla ma jistax jiddeċiedi mhux ħanibqa' Alla, ħanisparċi lil nnifsi u ma nibqax neżisti. Le. Għaliex il-natura ta' Alla tiddomanda u l-glorja tiegħu tiddomanda illi hu jibqa'. U allura l-omnipotenza tal-Alla ma nistgħux ngħawġuha biex nibdew ngħidu affarijiet assurdi. By definition u Alla minn dejjem għal dejjem ma jinbidilx u dawn l-affarijiet li tissemmi ma jistgħux ikunu hekk. Ja, u allura meta allura nsemmu l-omnipotenza tal-Alla, meta naqraw il-mirakli fil-Bibja, meta mhux ħantubithom jiena? Mhux hekk. Dak huma l-emejjel stupendi tal-Alla billi Alla qed juri l-preżenza tiegħu, Alla tal-patt il-ħaħsib l-Iżrael fetaħlu l-baħar l-aħmar biex jgħaddi minnu ġifieri il-mirakli stupendi fi żmien Ġesu li fejja il-morda li Ġesu nnifsu qam minn bell-imwiet. Dawn mhux biss huma possibbli huma reali il għaliex Alla u Alla tal-impossibbli. U minn mill-ewwel ġa qed juri over scientific things ġifieri hawnhekk ġat naraw il-qawwa li għandu s-seta li għandu fuq il-fiżika stess li hu ħalaq. Ġifieri dan huwa għaxu Alla huwa ola mill-żmien, mill-materja u mill-ispazju li hu nnifsu ħalaq. U allura huwa s-sit ta' kollox. Sewa, alla meta ngħidu il-Bibja sikwit tirreferi għal Alla bħala l-Alla ta' Iżrael. Xi tfisser il-dusija tiegħu allura wkoll? Il-dusija tiegħu Iżajja kien ħobb isejjaħlu il-Qaddis ta' Iżrael. U din il-karatteristika jew l-attribut tal-qdusija hija l-aktar enfasizzata fl-Iskrittura. Alla huwa separat minn kollox. Bil-ħolqien tiegħu huwa f'kategorija għalih u allura dik hija l-qdusija tiegħu, l-uniċità tiegħu. U wkoll bil-qdusija is-safa tiegħu. Is-safa il-purità tiegħu li moralment Alla huwa pur. Ma nistgħux nakkużawh jew nixluh b'xi ħaġa ħażina. Dik hija l-qdusija tiegħu li s-serafini fis-smewwiet kontinwament jadoraw l-Alla u jgħidu Qaddis u għal-moli Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħu. Dikjarazzjoni. Alla il-Qaddis illi jrid jagħmel amana bid-dibbin. Trapp tal-art. Hemmhekk tur il-glorja tiegħu ġifier li Alla jersaq lejna fil-korruttibilità tagħna, fil-mortalità tagħna biex isaħibna fil-glorja tiegħu. Xi ħaġa huwa ħsieb tramendu ġvera. Eżatt. X'qegħdin ngħidu allura meta qed nirreferu għall-ġustizzja tal-Alla? Ġustizzja tal-Alla sezzjoni oħra. Ukoll fis-Salmi speċjalment David u awturi oħrajn jenfasizzaw ħafna il-ġustizzja tal-Alla huwa r-rett. Il-rettitudni tiegħu ġifieri illi kull ma jagħmlu sew, jagħmlu skont liġi qaddisa. Allura Alla jirrikompensa jew irrott lura lil kulħadd skont emilu. Alla mhuwiex Alla li jieħu xi tixħima jew juri parzjalità, jew juri favoritizmu. Il-ġustizzja tiegħu
tiddomanda u Alla huwa ġust u jagħmel biss il-ġustizzja. Mose hekk jiddeskrivih, inti l-blata fik m'hemm ebda ġustizzja. U dik hija xi ħaġa li wkoll tikkonfortana ħafna. Meta nafu illi iva. Avolja forsi f'din il-ħajja ma nirċevux is-sem tagħna. Frattant l-Apostol Pawli jgħidilna illi dak li wieħed jiżra dak jaħsad. Dak jaħsad. Di tidħol b'mod sabiħ mal-perfezzjoni tal għaliex Alla ma jistax jiżbalja dejjem huwa ġust. Sewa l-ġustizzja tal-Alla hija għax huwa Alla, huwa Alla ġust. Aħna bħala bnedmin anke fil-qrari jiġri jsiru żbalji. Sewa ġifieri ġieli nismgħu każi ta' nies li jkunu għamlu xi att ħażin u ġew illiberati u viċi versa. Dan mhux il-każ tal-Alla. Alla huwa ġust, huwa perfett. Kieku Alla mhux ġust huwa ġust allura. U allura dik hija xi ħaġa terribbli. Illi ma nafux fejn aħna u ma nafux se jkun is-sem tagħna. So, allora meta ngħidu Alla u deskritt bħala Alla ta' tjeba li ma bħala. Iva. Kif inhu bħala tajjeb Alla ħanajdu hekk? It-tjieba tal-Alla hija attribut ħanajdu hekk ġeneriku li forsi fih jiġbor diversi attributi oħra. Bħalma hija l-ħniena, il-grazzja tal-Alla, l-imħabba tal-Alla, is-sabar tal-Alla. Li kollha huma aspetti tat-tjieba tal-Alla. Iġvi it-tjieba tal-Alla huwa il-fatt li Alla qatt ma jagħmel ħażen, avolja forsi il-Bibja tgħallem ċertu affarijiet illi tqanqal mistoqsijiet. Pereżempju, il-Bibja tgħallem li Alla ippredestina ċertu nies għas-salvazzjoni eterna. U ħafna nies ishom jippillaw, ishom ma toġobhomx l-idea. Tifhem. Però nistgħu nserħu rasna illi Alla fid-deċiżjonijiet u l-atti kollha tiegħu huwa irreprensibbli. Il-grazzja tiegħu pereżempju hija l-imħabba tiegħu murija lin-nies li ma ħaqhomx. Anzi, laħqhom il-kastig tal-infern u Alla jurihom grazzja u jwassalhom għas-salvazzjoni fi Kristu Ġesu. Il-fatt kif għadna li Alla huwa qaddis u allura jamqatuha li jħlil minn kull dnub u ma jissapportix kull dnub. U safrattant aħna nies midin badna hawn. Sigur. Sewa, dik fiha nfisha hija it-tolleranza tal-Alla, s-sabar tal-Alla, il-paċenzja tal-Alla. Kollha evidenza tat-tjieba tiegħu x'vera. Eżatt, allura fil-fatt toqgħod taħseb f'dak il-kobor kollu li hu qiegħed oltre l-kreazzjoni stess. Mbagħad ħanedok is mindful minna minnu l-bniedem biex inti tiftakar fih. Jew bil-bniedem biex tagħti każ. Eżatt, jiġifieri meta taħseb it-tjieba tal-Alla dik hija tweġiba. Fil-fatt, allura d-domanda li jmiss kif inhi espressa tjubitu? Tjubitu hija espressa fil-ħolqien il-fatt li jipprovdilna l-ikel u x-xorb avolja ħaqna l-kastig tiegħu. U frattant Alla jurina l-benevolenza tiegħu, il-benefiċjenza li jagħmel it-tajjeb magħna. Itella x-xemx tiegħu fuq il-ġust u l-inġust. Jibgħat ix-xita tiegħu fuq nies li għandhom bżonna u avolja meta niżla x-xita jgergru kontra x-xita. U kontra sħana. U xorta jibgħatilhom ix-xita. Tifhem, it-tjieba tiegħu narawha mifruxa madwarna. Ma kull nifsin jieħdu. Però il-tjieba tiegħu tidher b'mod eċċellenti fil-fatt illi ħabbna tant illi bagħat l-ibnu waħdieni Ġesu Kristu biex kull min jagħmel fih ma jintilifx, ma jkollu l-ħajja eterna. Ġifieri it-tjieba Alla jrid illi ingawdu il-massimu tat-tjieba tiegħu, mhux tjieba sempliċement temporanja għal dal-omor biss, imma li ngawdu tjubitu u l-barka tiegħu tul l-eternità. U permezz ta' Ġesu Kristu li ben uniġenitu tiegħu ixbija Alla li ma jedirx. Ġesu ta' Nazaret illi der fostna u għex fostna fuq dil-pjaneta xi ħaġa inkredibbli imma vera. Ġesu urina minu ta' bilħaq Alla. Ġifieri forsi meta naqraw b'mod forsi analitiku, b'mod superfiċjali, imma Ġesu urina b'mod ħaj minu Alla. Huwa Emmanuel, Alla magħna. Il-karattru tiegħu, l-emejjel tiegħu, il-fatt li kif qalu stess ma ġejx biex inkun servut, ma biex inservi. U biex nagħta ħajti bħala riskatt għal ħafna u hemm tidher tjieba Alla.
اللي Ġesu Kristu il-fatt li ċeda lu nnifsu biex ikun mislub biex jitabba bidnu bietna jieħu l-kastik minn flokna bħalma ħabbar Iżajja f'kapitlu 53 tal-tib tiegħu vers 6. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa. Kulħadd sejra triqtu, imma l-mulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-kol. Dik hija l-rikonċiljazzjoni li Alla ħadem permezz ta' Ġesu Kristu, meta Ġesu miet fuq is-salib ħa fuq nnifsu id-dnub tad-dinja. U allura li saqija tistedinna biex duru lejn dan il-Messija, dan l-unzjonat tiegħi. Is-sultan li jinbat fostkom sabiex permezz tiegħu insibu l-ħajja eterna. Alla skont it-tweġiba ta' Westminster. Alla finalment Alla kollu verità? X'tgħidilna fuq hekk? Alla huwa verità il għaliex Alla ma jistax jikdeb jew jgħaddilna xi informazzjoni falsa jew inkorretta. Huwa l-istandard tal-verità. Meta aħna niktbu nkunu qegħdin nagħlqu lil nfusna ġo ħabs ta' falsità. U Alla dik il-ħaġa jaf illi tagħmlilna d-deni, tagħmlilna ħsara. U għalhekk jgħidilna fuq mill-komandamenti la tiktibx. Il-ħajja tagħna tkun konformi ma' dak li huwa reali u veru. U Alla huwa l-istandard tal-verità. Għad darbohra ħanerġa' ngħid Ġesu Kristu li jurina lil Alla fil-milja kollha tiegħu, Ġesu qal jien huwa triq il-verità u l-ħajja. U ħadd ma jiġi għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. U allura nasab jiena xieraq li nikkonkludu il-diskursata ta' bejnietna dalodu billi ngħidu illi iva l-Evanġelu qed jirrikmandana li aħna narfu minnu dan Ġesu. Ġesu li għax il-ħajja perfetta, l-uniku wieħed li għax ħajja impeccabbli qudiem Alla, li jagħmel ir-rieda ta' missieru u kien ikkastigat minn flokna. Ħa il-piena illi suppost ħadna aħna fl-infern. U allura dinja l-istedina li Alla qed jgħidilna duru lejja, truf kollha tal-art għax jien Alla u m'hemm xi ieħor ħlifi. F'Ġesu Kristu niltaqgħu ma'Alla. Ġesu Kristu huwa dak illi jaħodna għand Alla, huwa l-medjatur. Huwa l-medjatur, huwa dak illi jaqadna lura mal aħna li konna qegħdin naħarbuh, qegħdin nittraskurawh, qegħdin niżvijaw minnu, Ġesu jerġa' jaqadna lura ma' Alla fi ħbiberija u f'komunjoni li tibqa' l-eternità. Alla fil-qosor l-aħħar domanda. Fadal attributi oħra divini? Żgur. Aħna ma nattendux illi f'nofsija ħankopru il-karattru sieħ tal-Alla. Nistgħu nsemmu dwar l-adab tal-Alla, il-ġmiel tal-Alla, il-glorja tal-Alla. Tax ikunu għal darba oħra anke forsi. Dan huwa biss hija toma ċkejkna Alla kif irrivela, kif wera li nnifsu fl-Iskrittura Mqadsa, qed tifhem kif ippreżenta li nnifsu f'ibnu Ġesu. Dan huwa Alla l-ħaju veru u qiegħed dan Alla qed jgħidilna duru lejha. Il-konverżjoni hija li aħna narfu li aħna midinbin, ribelli kontra Alla, imma Alla lest li jilqana lura fih danu meta aħna bi spiritu niedem induru lejha. Tidellem ħabba kura tiegħu. Nirringrazzjakom ta' din l-istadina Pastor Paul u Jonathan. Pjaċir tagħna. Minnaw nirringrazzja s-semmija tagħna għal dan il-podcast imbierek min jisma'. Grazzi nistedinkom għal darba oħra biex isseguna u tkunu mbirkin kif aħna l-kol flimkien qed inkunu mbirkin. Saħħa u barkiet f'isem Sidna Ġesu Kristu.